Finqas minn jumejn minn meta kien estradit lejn Malta in-negozjant Ryan Xkembri ta' 43 sena mill-Mellieħa tressaq il-qorti fejn wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih filwaqt li nżamm arrestat. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Gallia huwa kien mixri b'ħassil ta' flus frodi li għamel qlieħ fraudolenti li joffra servizzi ta' investiment finanzjarju mingħajr liċenzja u li għamel użu minn dokumenti folot. L-avukat ta' Xkembri Roberto Montaldo iddikjara nuqqas taħtija fisem il-kumpaniji ta' Xkembri, Kassar and Xkembri Marketing Limited u Food World Limited. Waqt li talab ordni ta' friżar fil-konfront tal-akkużat l-avukat Karl Muscat qal l-qorti li Xkembri kellu wassi finanzjarji barra minn Malta fejn il-pulizija qabdu wkoll credit cards barranin proprjetà tiegħu. Id-diviża ma ġġezzjonax għat-talba għall-ordni tal-friżar. L-avukat Roberto Montaldo qal li f'dan l-istadju ma kienet qed tintalab l-ebda talba għal libertà proviżorja peressa ma kellux l-opportunità li jsolvi l-arranġamenti dwar kif se jgħix f'Malta. Montaldo qal ukoll li Xkembri dejjem kellu ħsieb li jirritorna biex jindirizza l-kwistjonijiet illi għandu. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Karl Muscat fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispettur Anthony Sherry. Ryan Xkembri kien arrestat aktar kmieni din il-ġimgħa fl-Iskozja u minn hemm il-Pulizija Skoċċiża indunat li fuq ismu kien hemm arrest warrant illi nħareġ mill-Interpol snin ilu. Isem Xkembri kien feċċ ukoll fil-każ delikat marbut ma' qtil tal-avukat Carmel Kirkhope. Rapporti fl-aħħar xhur kienu indikaw illi Kirkhope kien sellef li Xkembri ma' €350,000 fi żmien meta l-istess Xkembri kien wieħed mid-diretturi tal-Moore Supermarkets. Xkembri kellu wkoll interessi kummerċjali fil-Libja, kien jimporta il-laħam lejn pajjiżna, kien sieħeb f'negozju ieħor bl-isem ta' Kassar and Xkembri Marketing Limit ibbażat f'Tal-Ħandaq. Wara li Moore Supermarkets fallew Ryan Xkembri kien ħarab mill-pajjiż u miljuni kbar qatt ma ġew irkuprati, inkluż €750,000 illi kien sillifhom Carmel Kirkhope.